Eżis semmija nilqawkom għal programmi ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum magħna għandna żewġ kelliema Nilu Ġan. Nilu huwa avukat u direttur tal-Aditus Foundation, NGO mwafqa bil-għan tal-monitoraġġ u rapportar u aċċess ta' drittijiet uman f'Malta. Qabel ma waqqaf l-Aditus Foundation, Neil kien il-koordinatur tal-Grupp Malti tal-Amnesty International u ħadem bħala avukat indipendenti għad drittijiet umani. Bejn l-2005 u l-2009 kien il-kap tal-Uffiċċju Malti tal-Kommissarju Oli tan-Nazzjonijiet Uniti għar-Refuġjati, il-UNHCR. Il-mistiden liħor huwa Jan Paul Borg li għamel kważi 20 sena jaħdem fin-numri, imma wara li jiddejjaq jaqqat figuri li ma jagħmlux wisq sens, iddeċida li jidħol l-Università u bħalissa qed fl-aħħar sena tal-kors ta' BA fil-Malti Unuri. Traduċa xi xogħlijiet ta' Swad Amiri u għandu l-ġabra ta' novelli tiegħu Mhux Nies. Huwa wkoll il-koordinatur ta' Inizjamed. Nilu Ġan ilqawkom magħna fil-programm, kif intom? Tajjeb, grazzi tal-istedina. Il-pjaċir kollu tagħna. Bonġu. Bonġu. Mela, tajjeb ngħidu li insemmu ftit il-kuntest preżenti. Din sena nagħlqu għalaqna sentejn mill-anniversarju mill-mewt ta' Lassana Sise ftit ilu u t-tema tal-migrazzjoni ilha madwar 20 sena tagħmel parti mill-aħbarijiet minn żmien għal żmien. Fl-aħħar ġimgħa smajna li ġew salvati 8 mitruħ lejn l-Italja iżda ftit ġranet qabel waslet l-aħbar tal-għarqa ta' madwar 130 ruħ. X'inhi r-reazzjoni tagħkom għal din l-aħbar? Kif tagħmlu sens mill-fatt li snin ilu aħbarijiet bħal dawn kienu joħolqu rimors ta' xi tip iżda din id-darba kemm innutajnija kważi? Mistoqsija tajba ħafna għax naħseb tmiss eżatt il-qlub tan-nies u għalfejn m'għadniex inħossu daqs li konna forsi fir-rigward tal-immigranti. Jini li naħdem snin twal f'dal-qasam u kull inċident fil-baħar kif ukoll kull inċident fl-art, jiġifieri xort jaffettwawni b'mod indaqs. Imma nara li hemm ħafna nies li ma jarawx il-ħajja tal-immigrant bħala ħajja umana. Da naħseb huwa frott ta' snin twal ta' proċess fejn l-immigrant qed jitqies mhux bħala uman mill-liġi, mill-gvern, mill-policy, mill-pajjiż u mhux mill-pajjiż tagħna biss minn ħafna pajjiżi fl-Ewropa u bil-mod dik il-perċezzjoni ta' immigrant bħala xi ħaġa li mhijiex umana issa daħlet fil-konxju pubbliku tagħna. U għalhekk ma nħossux dak id-dwejjaq meta nisimgħu b'aħbar daqshekk traġika. Jiena Rachel, naħseb aħna jiena bħala kittib id-dover tiegħi u naħseb sħabi l-artisti kollha huwa li għandna bżonn iktar arti li nuru din it-traġedja f'liema sens li hemm bżonn nagħtu wiċċ lil min qed imut u lil min qed jgħaddi minn dan l-affarijiet. Il-problema hija li biex inkompli ma li qal Neil, sempliċiment dawn huma numri. Li forsi jkun qed jagħmel kittieb artist huwa li jagħti wiċċ lil min qed imut qed ifakkar li dan għandu ħajja, ħalla familja warajh, għandu il-sensibilitajiet tiegħu, għandu sentimenti, hemmhekk biss li nistgħu naslu biex ngħidu li traġedja hija magħna. Sfortunatament hija ċertu diskors li kien li ilu jingħad ġab lin-nies bil-kemm ma ngħidlekx li sfortunatament ikun hemm min jgħid li kważi necessary evil dan li hija inkredibbli li qegħdin fis-sena 2021 u dawn l-affarijiet saru affarijiet li laqas għadhom ikunu fil-headlines tal-gazzetti tant kemm saru kważi xejn, numri sfortunatament. Ġan, ukoll nixtieq nistaqsi fuq din l-nila li id-diskors pubbliku dwar l-immigrazzjoni matul is-snin evolva mhux ħażin, ma nafx taqblux, forsi sar anqas ostili u d-diskussjoni hija spiss fuq termini ta' piżijiet ekonomiċi jew differenzi kulturali u integrazzjoni. Li minn dan però ftit nisimgħu minn dawk li ġarbu l-esperjenza nnifisha. Neil, jiena għandi l-ktieb fidi Our Island 2
Nixtieq nistaqsik kif nibet il-ħsieb u l-bżonn għal din il-kullana, imma speċjalment dwar it-tieni ktieb għax naħseb huwa ktieb b'saħħtu ħafna. Aha, il-ktieb Our Island 2, bħalma t-titlu li għajtu, huwa t-tieni ktieb sensiela ta' kodba li aħna qed nsejħulhom Our Island, jiġifieri il-gżira tagħna. L-iskop huwa illi nħarsu lej in-nies u l-esperjenzi li qed jgħixu hawnhekk Malta magħna fil-gżira tagħna, jiġifieri kemm in-nies kif ukoll l-esperjenzi dak il-mumenti u ntuhom vuċi. Għax naħseb ħafna drabi nintilfu fil-ħajjiet tagħna, nintilfu fid-diskors li huwa ikbar minna u ninsew il-ġirien, ninsew in-nies li qed jgħixu magħna, l-kollegi, l-ħbieb li forsi għandhom stejjer validi imma mhux qed nisimgħuhom. U naħseb importanti li nisimgħu ċerta stejjer għax dawk jiffurmaw ukoll parti mill-identità tagħna bħala pajjiż. U li len mill-ħsibijiet u mill-opinjonijiet personali li għandhom in-nies dwar l-immigranti u dwar l-immigrazzjoni, xorta importanti li narfu illi fostna qed jgħixu nies illi mhumiex Maltin. U rridu nagħtuhom il-vuċi għax dak jiffurmaw parti mill-komunità Maltija. Our Island 2 huwa ktieb fejn tlabna lill-grupp ta' immigranti. Xi kultant niddeqnu sa' kelma immigranti wkoll, grupp ta' persuni li mhux Maltin qed jgħixu Malta biex ikellmuna ftit dwar ħajja tagħhom Malta. L-unika ħaġa li għadnilhom huwa li jistgħu jgħidu li jridu. Il-ktieb mhuwiex ktieb tagħna tal-NGO, jiġifieri m'hemmx il-ħsibijiet tagħna, m'hemmx aġenda tagħna, m'hemm xejn maħsub minn qabel ħlief illi nagħtu spazju ħieles u pubbliku lin-nies li forsi mingħajr dak l-ispazju ikomplu ħajjithom b'mod inviżibbli. Jiġifieri n-nies tawna l-istorja tagħhom, tawna l-istejjer tagħhom b'mod miftuħ, apert u onest. Dik l-iktar ħaġa importanti li kompletament aħna l-istejjer tagħhom ma missejnihom xu ma tajnihom l-ebda linja gwida, ħlief li jgħidu li jridu. Raxel, jien naħseb li ġara hija hemm ċertu nies b'saħħithom ħafna istituzzjonijiet eċetera, eċetera, li jaraw l-immigrazzjoni minn ċertu lenti u għandhom saħħa biżżejjed biex imexxu iktar l-aġenda tagħhom u ovvjament l-aġenda tagħhom issa saret l-aġenda ta' pajjiż. Dik sempliċi ħafna. Minkejja dan numri kollha pereżempju u l-affarijiet li qegħdin ngħidu dejjem nisimgħu l-istess ħaġa. Isu daw in-nies li mhumiex Maltin u qed jgħixu u prattikament imma forsi ġew hawnhekk mingħajr passaport li huwa privileġġ ta' ħafna minnha. Prattikament naraw kull ħaġa negattiva tagħhom u l-ħaġa pożittiva li jġibu anke f'termini ta' numri mhix tidher għax m'għandhomx vuċi prattikament. Allura ovvjament li dejjem qed naraw il-ħaġa minn ottika waħda. Jekk nista' nżid xi ħaġa, naħseb dan huwa element li naraw f'kull settur fejn in-nies m'għandhomx vuċi, hu pereżempju l-anzjani, hu t-tfal, persuni b'diżabilità, li jiġri meta persuna ma jkollix vuċi fil-komunità, nibdew naħsbu dwar dawk in-nies biss fil-kuntesti illi aħna ħloqna għalihom. Jekk qed naħsbu fuq l-immigrant, pereżempju, aħna naħsbu fl-immigrant bħala persuna fuq id-dajsa, jew persuna fid-detention center, jew persuna li qed jgħix il-Marsa, jew persuna li qed forsi jagħmel kors tal-Malti biex integra ruħu. Full stop. Għax dawk huma l-kuntesti li aħna ħloqna għalihom, jiġri huma jistgħu jgħixu biss f'moħħna dak il-kuntesti. Ninsew illi dawn huma n-nies u li għandhom ħajja bħal tagħna mhux biss fil-kuntest li aħna ippreparajna għalihom, għandhom ħajja ta' familja, ħbieb, familjari barra minn Malta, jaħdmu, jistudjaw, jieħdu pjaċir, joħorġu jieħdu ġelati, morru l-baħar, morru s-sinema, l-affarijiet kollha ta' ħajja umana anke huma jesperjenzawhom u dik naħseb ninsewha u importanti immens għax dik hija l-umanità tal-persuna. Ġan, inti u tikteb mhux nies, kellek x'preokkupazzjonijiet kellek? X'kienu ċ-ċirkustanzi u l-esperjenzi li sawru l-ġabra mhux nies? Forsi b'mod partikolari l-istejjer daqshekk Albaniż u Schengen? Jiena naħseb l-ewwel nett ħassejt
Sanajdmir, ippruvajt nagħti leħel lil min m'għandux. Issa kif ippruvajt nagħti leħel lil min m'għandux? B'xi mod, naħseb dik il-letteratura għandek il-vantaġġ li inti għal ftit ħin, għal ftit żmien, tidħol fiż-żarbun ta' persuna li mhux minnek. Mela inti għandek il-vantaġġ li mhux qed tara kollox mill-kuntest ħafna drabi privileġġjat tiegħek. Per eżempju, jiena għalija huwa normali li meta fettilli għall-argument mod f'pajjiż ieħor fl-Ewropa bat dħalt fuq l-internet laqas għandi bżonn noħroġ mid-dar u battu xtrajt biljett. Ħadd ieħor m'għandux dak il-privileġġ. Bħalissa qed naraw anke b'xi ħaġa straordinarja li nqatatilna u ħażitna ħafna tant kemm aħna mdorrijin, imma anke aħna għandna mentalità. Illum mhux kulħadd jista' l-argument jaqbad u jsifer. Ħafna drabi inti u dik kif naqbad ngħid il-klikka tiegħek hija daqsant faċli, aw ħafna nies li mhijiex daqsant faċli għalihom. Imma ngħidlek mhux kulħadd imur l-iskola, le mhux kulħadd imur l-iskola għall-argument. Aw min jgħidlek saħansitra llum kulħadd jidħol l-università. Tiskull li ħadd li kulħadd jidħol l-università. Għax inti imdorri f'ċertu ambjent u għall-argument 90% ta' sħabek daħlu l-università. Ma fir-realtà għall-argument 10% biss daħlu l-università, qed nivvinta numru. Ġan, din era vera problematika meta eżempju nsemmu l-kunċett ta' meritokrazija għax qatt ma nikkonsidraw il-background soċjo-ekonomiku tal-meritokrazija fejn qed taħdem. Eżatt, jiena personali bħala persuna li twilit Malta u twilit familja għandi ħafna privileġġi li bejn minn ċertu punt inħossom dritt u bejn laqas naħseb kemm ħadd ieħor m'għandux dak l-element bażiku li għandi jiena li ovvjament jiena laqqas biss naħseb fuqu. Allura jiena rrid noħroġ minn dik il-qoxra ħanajtek u npoġġi ruħi f'dan il-persuna li fil-ħodu flok jaf li għandu xogħol mit-8 sal-4 imma jrid imur għax minħabba ċertu burokrazija għall-argument jissenna van iġiblu ħniena u jrikbu u jrid joqgħod innegozja il-prezz tiegħu. U nara fejn nissammur prattikament. Prattikament ukoll irid nagħti wiċċ lil min hu meqjus numru. Għandek numri, peace. Ma dawn kif qal tajjeb ħafna nil qabel, huma nies familja, huma umani. Allura rrid noħroġ dak l-element. Issa tgħid li kien hemm bias, issa jkun li kien hemm bias, għaliex le. Imma tant hemm bias bil-kontra li rrid niġġieled b'xi mod dan l-element ta' bias. Għax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ħaj jitkellem jew jikteb mill-esperjenzi tiegħu. Ekku. Forsi mistoqsija tnejli intom nixtiequ niddiskutu r-riski ta' stejjer klixé għaliex alright tkellimna diġà li jiġu mir-realtà li aħna ħloqna għalihom, iżda eżempju nsemmi l-immigrant integrat. X'riski taraw fiha din? Kif l-evitar ta' dan il-klixé huwa differenti meta qed tikteb storja fittizja? Allura qed awtomatikament tuża liċenzja poetika għal kontrast meta qed tiġbor ġabra bħal Our Island 2. Dak kien punt li domna ħafna sigħat fl-uffiċċju niddiskutuh fil-fatt meta konna qed noħolqu l-Our Island. Mistoqsija kienet minn banda nixtiequ nevitaw l-aġenda tagħna. Min-naħa l-oħra ħanagħtu vuċi lir-refuġat imma nafu illi hemm riskju kbir u narawh kullimkien anke fil-komunità tal-NGOs tagħna ta' fejn naħdem illi biex refuġat jew migrant jew anzjan jew tifel eċċetra jkun validu biex jagħti vuċi, irid ikun xi superhero. L-unika refuġat li aħna lesti naċċettaw fostna bħala kollega, bħala ħabib, bħala boyfriend, eċċetra, irid ikun it-tabib, dak li ġab A+ fil-kors tal-Malti, dak li għamel 100,000 sigħat kors tal-Ingliż, tal-IT, li jmur il-kunsill lokali, li jisegwi kull proċedura fit-televiżjoni.
li jmur il-festa tal-raħalli, li jagħmel affarijiet li jisuh bħala superhuman. U hemmhekk biss, u forsi hemmhekk biss, u jekk isir validu għall-esperjenzi tagħna biex nisimgħuh. Aħna meta minna Lower Island għadna illi nixtiequ nevitaw l-idea illi biex persuna biex tkun aċċettata li tgħix fostna trid tagħmel xi sforz enormi biex tiġi validata bħala persuna, għax mhuwiex ir-rwol tiegħi bħala avukat jew ir-rwol tal-NGO jew ir-rwol tal-Istat jew ir-rwol tal-komunità illi tiddeċidi min hi persuna min mhijiex għabbażi ta' kemm għaddejt eżamijiet, kemm għamilt sforz biex titgħallem il-Malti, eċċetera. Minn dawn huma kollha affarijiet li huma tajbin li wieħed itejjeb ċerta skills, eċċetera, ma laqqas nistgħu jiġifieri naraw biss dawk li huma l-umani u l-esperjenzi oħrajn ninjoraw ma x'inti m'intix superhuman. Fil-fatt, wieħed fil-Lower Island Tour hemm l-istorja ta' Seku. U Seku hekk jgħid fl-istorja tiegħu, jgħid induna illi biex ikollu relazzjoni relattivament tajba mal-ġirien, induna illi kellu jagħmel sforz sovraman biex ikun super nice. Mhux tal-li jiknes it-taraġġ tal-blok tal-flats fejn jgħix, ma jaħsar l-art ta' kull imkien, inaddaf il-bankina kważi triq. Meta xi ħadd joħroġ iż-żibel ma jagħmlux iż-żibel kif suppost jirranġah. Jekk jara xi ħadd fit-triq verament jgħid hello, how are you, kif inti, affarijiet li laqqas nistennew minn għandna stess, imma għax huma migranti biex nqisuhom bħala nies bħala aċċettabbli l-standards huma tant għoljin li mhumiex realistiċi. U aħna b'Lower Island għalhekk għadna l-aġenda kienet zero, ma kenniex aġenda. M'aħniex qed nippromovu l-immigrant bħala superhero, m'aħniex qed nippromovu r-refuġat li ħarab għax huwa eroj f'pajjiżu, le. Aħna biss qed ngħidulkom li fostna għaw daw in-nies qed jgħixu fostna. Ejja nkunu nsiru nafu min huma, full stop. Eżatt, u billi aħna nsiru nafu min huma nevitaw li dawn in-nies ikollhom jagħmlu overcompensation għall-idejat li aħna għandna tagħhom. Forsi il-mistoqsija tiegħi hija il-kunċett ta' otherness kapaċi jingħeleb permezz tan-narrattiva allura? Jien naħseb li tagħtina n-narrattiva hija li tippreżenta perspettiva differenti. Ħanibdew minn hemm. Ġifieri, meta l-ewwel nett inti qed toffri perspettiva differenti anke biex immur iktar lura għal dak li qed qabel. Jiena l-ewwel nett in-narrattiva anke wkoll kemm bħala kittib u anke kemm bħala qarrejja ittina għalmenu għal ftit ħin li nidħlu fiż-żarbun ta' ħaddieħor. Issa, x'ħatwassal hemmhekk? Naħseb ħatwassal għal iktar kompassjoni mqara l-ftit ħin. Ġifieri dika jiena naħseb dik li tista' ittina n-narrattiva. Xi ħaġa oħra fuq l-otherness, xi ħaġa li sfortunatament imma qegħdin nieqsa minnha hija li anke idealment il-persuna differenti tippreżenta lilha nnifisha hija stess. Issa, għandna wkoll bżonn anke aħna min-naħa tagħna eżempju ta' aktar traduzzjonijiet. Għaliex għax permezz ta' traduzzjoni u permezz li naħdmu ma' xulxin ħawaslu iktar idejat differenti, stejjer u l-stejjer jaffettwawna ħafna aktar milli naħsbu. Ħafna drabi ngħidu biċċa storja, ma fir-realtà anke jekk ara l-ftit ħin inti qatt taħseb ftit fuqha, għamlet xi tip ta' impatt fuqek żgur. Nista' Żgur. Sorry, ma rridx naqbes fuq il-mistoqsija. Fuq il-kunċett ta' otherness, hemm żewġ perspettivi li forsi n-narrattiva tista' tikkontribwixxi lejhom. Minn banda hemm dejjem l-aspett li n-narrattiva tista' bħalma ngħidu tesplora stejjer ta' nies li mingħajr in-narrattiva ma nkunux nafuhom. Jiġri nesploraw affarijiet ta' persuni oħrajn biex iktar nifhmuhom u bħalma qal Jean Paul ikun iktar kompassjoni, iktar empathy wkoll mal-persuna. Fl-istess ħin, naħseb punt li dejjem ninsewh illi n-narrattiva u l-kunċett ta' otherness, l-otherness mhuwiex bil-fors kunċett negattiv,
Ġana, fil-kontest tal-integrazzjoni, fil-kontest li għaw n-nis barranin qed jgħixu fostna, nenfasizzaw ħafna l-integrazzjoni, ġifri daw li jisiru jitalmu l-Malti, jisiru bħanna, jitalmu l-kultura tagħna, jagħmlu bħanna. Iva, all right, għaw n-nis li qed jgħixu Malta, ovvjament jirrispettaw il-liġijiet Maltin, imma fl-istess ħin, nasib il-kuċċett ta' otherness tqajjem ukoll il-punt illi hawn nies differenti u l-affarijiet li jagħmlu huma li ma differenti mill-affarijiet li jagħmlu ta' aħna, mhux bil-fors huma affarijiet ħsiena u mhux bil-fors l-affarijiet li nagħmlu aħna huma tajbin. Għax ma nistgħux nippretendu li kull persuna li qed tgħix Malta jagħmel eżatt bħalma nagħmlu aħna, għax forsi l-affarijiet li nagħmlu aħna mhumiex tajbin. Ara kemm ngħidu li dawn jitalmu minna, jitalmu xiex, jitalmu kif nittrattaw in-nisa, pereżempju, jitalmu kif nittrattaw l-ambjent, pereżempju, ma naħsibx. Naħseb il-konċett ta' otherness u narrativa tejna nifmu li hemm realtajiet, dinjiet differenti minn tagħna, ħajjiet differenti minn tagħna. U forsi dak huwa differenti u ma jew jekk mhux aħjar, nista' forsi naspiraw li nbidlu ftit kif ngħixu biex dejjem nitjiebu kemm bħala persuna kif ukoll bħala pajjiż. U din ukoll naħseb biex inkompli manil mhux kwistjoni ta' x'inhu l-aħjar jew dan imqar ħansemmi forsi eżempju banali imma b'xi mod daħal, imqar l-ikel ma jfissirx lex huma għax xi ħadd isajja differenti minni ħanibda nsajja differenti mill-li kont insajjer, ma nieħu gost kultant nikol għand persuna li nsajja b'mod differenti minni, għax ħares dejjem nagħmel l-istess affarijiet kemm ili nagħmel minn 40 sena ilu. Naħseb hija mod kif aħna nħaltu u nitalmu minn xulxin prattikament. Eżatt, u Malta magħrufa ħafna l-insularità tagħha, ġifieri kważi. Ġan, xtaqt nistaqsik, dwar semmejt diġà l-importanza ta' traduzzjonijiet. U forsi kellek xi osservazzjonijiet dwar dawn it-temi intu titraduċi ż-żewġ xogħlijiet tal-kittiba Palestinjana Swada Miri, wieħed minn dawn il-kotba Damaskuti għandu jiġi pubblikat daqtu x'hekk. Prattikament qed jistenna li jiġi stampat iktar milli ppubblikat, jiġifieri tafsam qed nitkellmu f'kwistjoni ta' jiem, onestament. Fil-kwistjoni pereżempju ta' Swada Miri, speċjalment fl-ewwel wieħed Sharon u l-kunjata, kellna kwistjoni differenti, prattikament kellna persuna li qiegħed fartu u ġie xi ħadd minn barra u okkupah. Ġifieri wkoll għandna element ta' diżumanità prattikament, ġifieri huwa mod kif naraw kif timxi pereżempju ċertu ideoloġija li xi ħadd jgħid għax hawn tiegħi huwa mhux tiegħek li hija assolutament argument banali. Għax faċilment ngħid min-nies jekk jirrispettaw lil xulxin jistgħu jgħixu fuq l-istess salt, billi hemm id-differenzi ma tfisser xejn, anzi alla ħares m'għandniex differenzi bejn xulxin għax jiena x'ħansib interessanti fis-sieħba tiegħi. Għax għandha affarijiet xi ftit differenti minni u ħaġġalni noħroġ mill-qoxra tiegħi u nara l-affarijiet b'ottika ftit differenti u wara kollox. Lilin milli tirrakkonta l-istorja u tiddokumentaħħa, x'aktar hu bżonn jus li jsir biex inwessaw it-tieqa tal-konverzazzjoni dwar l-immigrazzjoni? Marelli x'mistaqsija. Irridu jsiru ħafna affarijiet. U naħseb kollha għandhom bżonn, kollha għandhom targets differenti, min jista' jbiddel ċerta affarijiet, hemm ċerta affarijiet fidej il-gvern, ċerta affarijiet fidej l-immigranti stess, ċerta affarijiet fidej il-Maltin stess bħala poplu. Irridu jsiru ħafna affarijiet. U naħseb għalhekk in-narrativa u l-arti, d-dinja kollha tal-arti hija utli immens u dil-konverzazzjoni li qed nagħmlu llum hija utli. Għax hemm il-bżonn illi naħseb l-immigrazzjoni ma tibqax topic politiku jew topic ta' issue nazzjonali, imma forsi inniżluha għal livell uman.
Nasib dak li hemm bżonn bħala jekk nista' nikkummenta l-affarijiet kollha li hemm bżonn, dak li hemm bżonn isir. Nerġgħu niftakru, nerġgħu morru lura nagħmlu rewind 20 sena, ninsew l-imbarazz kollu li ntqal li sar dal-aħħar 20 sena u nerġgħu morru lura fejn niftakru li kull persuna hija umana. U għalhekk dik hija dak huwa l-iktar punt interessanti li l-arti tista' tina il-memorja tal-barrani bħala persuna. U nasib bħala qaqdiet, bħala poplu Malti, anke bħala gvern dak huwa d-dimir li għandna li iva naħsibijiet, għandna preokkupazzjonijiet, nibżaw minn ċerta affarijiet, imma fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu dwar nies li għandhom komplessità ta' umanità daqskemm li daqskemm għandna aħna individwalment. Jien naħseb id-dur fejn id-dur, naħseb titmur issaqsi lilek innifsek x'in qed nagħmel. Għax fl-aħħar mill-aħħar anke jekk tinbidel liġi li hija importanti ħafna. Dak kull ma huwa l-ewwel pass. Fit-triq hemm liġi oħra mhux miktuba u ħafna drabi hija dik li n-nies li tiltaqa' magħha. Nistgħu narawha għall-argument anke 10 snin ilu. Laqqas 10 snin, naħseb 7 snin ilu. Inbidlu ċertu liġijiet ta' persuni b'sesswalità differenti. Imma ma jfissirx li s-soċjetà saret f'salt wieħed miftuħa għal differenzi sesswali, baqa' ċertu affarijiet, mhux se ngħid li ma minniex progress, imma baqa' ħafna li għadhom tabu. Ġifieri jinbidel kemm jinbidel naħseb il-persuna juża iktar kompassjoni u jipprova jifhem il-ħaddieħor u jkun lest għal ċertu bidliet. L-aħħar mistoqsija għalikom Gianni lax qed jgħaddi l-ħin fuq ix qed taħdmu dan l-aħħar naf li għadu qed jaħdmu fuq it-tielet u r-raba' volum, forsi tista' tgħidilni iktar Nilu inti Gian. Fost ħafna proġetti oħrajn biex nkompli fuq il-tema ta' Our Island iva, aħna l-idea li sensi la Our Island kompli tagħti l-vuċi il-komunitajiet u esperjenzi li hawn Malta. Palissa qed naħdmu fuq Our Island 3 li ħadbiddel it-tema mill-immigrazzjoni għal kunċett iktar ħajkun daqsxejn problematiku u ħajkun dwar il-protesti li saru Malta lejn l-aħħar tal-2019 il-bidu tas-sena 2020 u ħanatu perspettiva fejn ħanaraw il-perspettiva tan-nies li ħadu sehem fil-protesti u l-Our Island 3 ħadkun ġabra ta' ritratti essenzjalment tan-nies li kienu hemmhekk mal-folol jieħdu ritratti, jew fil-folol, jew fil-parlament, jew fl-uffiċini li nies li ħadu sehem f'dak il-perjodu fil-protesti għax għalina dak kien żmien importanti għal pajjiżna li għandu bżonn jiġi dokumentat again bħala vuċi mill-komunità. Qed nippruvaw naħdmu fuq Our Island 4 numru 4 li forsi jista' jagħti vuċi lin-nies li jaħdmu fil-prostituzzjoni, fis-sex workers. Ħajkonna proġett fejn beħsibna intervistaw grupp ta' sex workers. Skont xi joħroġ minn l-intervisti, naraw nistgħux nippubblikaw jew le verżjoni 4 ta' Our Island għax għalihom ukoll Malta hija Our Island. Sewa, jiena personali għadni kif spiċċajt traduzzjoni flimkien ma' Elena Cardona ta' Damasku tiegħi qed nistenna li jiġi stampat minn ħin għal ieħor. Qed naħdem fuq storja qasira li forsi tiċċelebra l-50 anniversarju ta' Klopp Kodba Maltin. U ovvjament wara pandemija anke qed nistenna u nittama li das-sajf inizjament terġa' torganizza l-Festival Mediterranju tal-Letteratura flimkien mal-pubbliku kif jixraqlu fil-Forti Santirmu fl-aħħar ġimgħa ta' Awwissu. Definitivament. Grazzi ħafna Nil Falzon u Gian Paul Borch ta' din il-konverzazzjoni interessanti ħafna u nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li tawna widen għal programmi ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna bħalhom ġimgħa. Grazzi. Grazzi. قلبي من تحسب